Nhar it-tnejn li ġej, One se jippreżenta skeda ġdida għall-familja kollha. L-iskeda ġdida hija mibnija mhux biss fuq programmi ġodda, iżda wkoll fuq dawk stabiliti li kisbu popolarità ma' telespettaturi ta' One matul l-aħħar snin. Iċ-ċermen ta' dan l-istazzjon Jason Mikallef tkellem dwar dak li għandhom jistennew it-telespettaturi f'din l-iskeda. Bosta telespettaturi ta' One nissadraw jistennew skedi b'saħħithom, skedi għall-familja kollha. U allura wkoll fil-sijat fil-ġranet li ġejjin se nkunu qegħdin nippreżentaw dak li konna qegħdin naħdmu fih fl-aħħar xhur b'mod speċjali fl-eqqel tax-xhur tas-sajf biex nagħtu skeda infassla għall-familja kollha. Mission statement tal-istazzjonijiet One huma dak li aħna nittrażmettu skeda pjuttost nazzjonali għal gosti ta' kulħadd, għal gosti tal-familja kollha. Fost il-programmi ġodda li ser ikunu qed jixxandru matul din l-iskeda hemm il-programm Fost il-ġimgħa ippreżentat minn Matilde Balzan. Matilde Balzan se tkun qed tingħaqad ma' Alfred Zammit wara nofsinhar ukoll Stanju Navarra u Owen Bonnici fil-għaxija li ser jerġgħu jkunu magħna bil-programmi popolari tagħhom Kalamita, Pjazza u Prime Time rispettivament. One News ser jibqa' jimpenja ruħu biex iwassal l-aħħar aħbarijiet tal-ġurnata f'diversi ħinijiet tal-ġurnata. Is-servizzi tal-aħbarijiet ivarjaw minn aġġornamenti matul il-ġurnata. Bil-bulettin prinċipali jżomm l-appuntamenti tiegħu fis-7:09 ta' filgħaxija. Ser jirritorna mill-ġdid il-programm popolari Awla. Luke Dalli ser jibqa' jmexxi dan il-programm. Bil-qofol tiegħu tibqa' id-diskussjoni dwar ġrajiet kurrenti. Din id-darba ser jifoka aktar fuq suġġetti jolqtu lil Maltin u lil Lawċin fil-laħam il-ħaj u suġġetti oħra l-ħafna huma tabu. Ser jirritorna mill-ġdid il-programm popolari Paper Scan li ser ikun qed janalizza il-gazzetti tal-ħadd. Kull nhar ta' erba' ser jibda jixxandar id-dram Jackpot 4 li ser jitwassal mill-istess produtturi ta' sensiliet bħal Division 7 u Game Over. Iċ-ċermen ta' One rat ħajr lil daw kollha li ħadmu li tikomplu jaħdmu bris is-suċċess tal-istazzjonijiet One, inkluż is-segwaċi infushom.